Il-ġimgħa filgħodu eżatt kif bdiet il-votazzjoni għal viċi kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook żvela l-ismijiet ta' 7 ministri u 2 segretarji parlamentari li kienu qed jagħtuh l-appoġġ. Dawn il-ministri ħadu semm anke f'attivitajiet pubbliċi organizzati minn Tonio Fenech fejn kellhom kliem ta' tifħir għall-Ministru tal-Finanzi u anke ħeġġew għal vot favorih. Ebda ministru minn dawn imbagħad iżda ma kien preżenti fid-Dar Ċentrali biex jifraħ lil Simon Busuttil wara r-riżultat tal-ġimgħa filgħaxija, riżultat li qed ikun deskritt bħala disfatta qawwija ħafna għall-Gabinett. Il-ħadd filgħodu f'intervista ppubblikata f'The Sunday Times, Simon Busuttil, issa bil-kappell ta' Viċi Kap Nazzjonalista, qal tiegħu dwar l-appoġġ lill-Gabinett ta' lil Fenech. Busuttil iddeskriva l-appoġġ tal-Gabinett lil Fenech bħala ostakolu formidabbli għalih. Meta nġibditlu l-attenzjoni li wħud mill-ministri kienu qed jikkampanjaw fil-miftuħ favur il-Ministru tal-Finanzi, Simon Busuttil wieġeb li kienu kun aħjar kieku dawn il-ministri żammew pass lura. Fl-intervista Busuttil qal li huwa jirrispetta lil Ostingat u lest li jaħdem miegħu. Dwar il-kampanja li saret biex inħatar viċi kap miflok Tonio Borg, Busuttil qal li kien hemm affarijiet li ntqalu dwaru u akkużi li saru fil-konfront tiegħu li weġġawh. Simon Busuttil żvela li kien hemm anke attakki personali fil-konfront tiegħu. Minnaħa l-oħra l-Gazzetta llum qalet li l-Ministru Tonio Fenech huwa arrabjat ħafna l-mod kif il-Kamra tal-Aħbarijiet tal-Istazzjon Nazzjonali, il-PBS immexxija minn Natalino Fenech, sbilanċjat ruħha fil-miftuħ meta kontra l-prassi tas-soltu rrapportat bi prominenza stħarriġ tal-opinjoni pubblika ppubblikat mill-Gazzetta The Malta Independent on Sunday li kien ixxaqleb favur Simon Busuttil. Nies qrib ta' Tonio Fenech qed jgħidu li kien żball kbir li nies qrib ħafna tal-Prim Ministru tħallew jappoġġjaw b'saħħa lil Simon Busuttil. Dawn l-iżviluppi fl-ewwel ftit sigħat wara l-ħatra ta' Busuttil jikkonfermaw li l-Partit Nazzjonalista ħareġ mit-telliqa għal viċi kap bħala partit maqsum aktar minn qatt qabel.